Bdejna nsarfu dak li l-poplu Malti tagħna l-fiduċja għalih. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit, il-Ministru Chris Cardona u l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri. Id-deputat mexxej Chris Cardona elenka l-lista ta' miżuri li tħabbru fil-budget. Miżuri li 70% minnhom ivvota għalihom il-poplu Malti 4 xhur ilu, meta vvota l-manifest elettorali l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Fost dawn il-miżuri hemm il-miżura tas second time buyers, vot ta' 10 miljun euro għall-inġustizzi, trasport b'xejja l-istudenti ta' 16 u 18 sena, żieda fil-pensjonijiet u studenti li jgradwaw f'masters jew PhD se jifrankaw it-taxxa. Cardona fisser dan il-budget bħala budget ta' kontinwazzjoni, budget bi pjan ċar li mhux biss jaħseb għall-preżent imma anki jaħseb għall-ġenerazzjoni tal-futur. Allura qegħdin naraw differenza kbira fil-mod ta' kif iġipruħu dan il-gvern immexxi minn Joseph Muscat illi isarraf il-fiduċja tal-poplu f'mod tangibbli u f'mod fattibbli. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri qal li huwa kburi li f'dan il-budget ta' wara l-elezzjoni il-gvern ma ssikkax iċ-ċintorin imma qassam il-ġid lill-familji żgħażagħ u anzjani. Budget mingħajr l-ebda taxxa żejda. Il-gvern ma ħaxej mingħand il-familji Maltin, imma tagħhom ħafna, spjega Byron Camilleri. Budget li kien possibbli għax pajjiżna mhux biss għamel surplus imma għandu ekonomija b'saħħitha. Lura fl-2013 il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna ma kienx dik li llum. Tajjeb li wieħed jiftakar illi kif tela dan il-gvern sab ma' wiċċu proċedura ta' deficit eċċessiv mill-Kummissjoni Ewropea. Għaldaqstant dak il-gvern kien ikkontrollat ta' kif għandu jonfoq flusu ġewwa pajjiżna. Però dan il-gvern mhux biss dawwar ir-rota, mhux biss irnexxielu jnaqqas id-deficit, iżda llum qed nitkellmu fuq surplus.